jien kont ikun ħafna magħha u kont ikun ħafna ġewwa preżenti f'crack houses magħha, jiġifieri naħseb. Ġewwa preżenti fi crack houses. Yes. Kif kont tispiċċa f'dik is-sitwazzjoni? Jien kont nkun irid inkollhom nkun mal-mami, nanna kienet tajli ibqa' d-dar miegħi u ma kinux jafu l-familja tagħna kemm gravi s-sitwazzjoni. Nanna kienet tajlek ibqa' d-dar. Eżatt. Għax kont fostered minn nanna. Imma ta' 10 snin. Ta' 10. Dawet nkellmek kisu ta' 5 snin. Ta' 5 snin kont tkun ikkakmata mal-mami ġo crack house. Yes. Minn 10 snin lemx ġejt fostered ma bqajtx nkun preżenti f'daw il-djar. So, nanna tiġi l-mami Tal-mami. tal-mami. Għandek memorja ta' daw dat-tip ta' postijiet? Yes, mela. Huma vera, like, nimmaġinhom daqs li kieku isni qiegħda għadni hemmhekk, ġifieri niftakar ir-riħa tal-crack x'kienet, niftakar in-nies kemm kont indejjaqhom, ġifieri kienu jgħidu ħuda l-hemm dit-tifla kemm teqret, għax jiena kont tifla, kont aware ħafna ta' x'inhu jiġri madwari, konna naf li huma drogi li qed jieħdu, konna ragħhom jieħdu l-flus għax il-mami kienet persuna kienu sinjuri, ġifieri nannu ħallilha ħafna flus. Kont nara l-mami mixħuta mitlufa minn sensija u n-nies jiġi jieħdu l-flus mill-portmoni tal-mami, inqajjimha u kienet tgħidlu hija ħallihom. Kont indejjaqhom ħafna, in-nies li kienet tkun magħhom il-mami. U kont ikun irid inkun hemm magħha biex jekk għal ħarsqat ta' OD jiena dejjem nipproteġiha. U fl-istess ħin ma kontx inkun irid inkun hemm għax kont nibża għalija nnifsi wkoll. Mela, tlaqna?